Tar sewdini tax-xita raxxax madwar koppja żagħżugħa huma mixjin bil-mod minn mogħdija s-serreb għal bsiġar twal tal-Prinjol. Iż-żagħżugħ miexi b'sebgħinejn, żmattat, bit-troffa xar safranija mqajma anka f'dik ix-xita, kien ħelu u fuq tiegħu. Bla waqfien, ħarstu daret minn siġra l siġra filwaqt li widnejh issemmaw li ċkien ħoss tar-riħ jobrom u jdur bejn it-tkuk. Puġbeħ masura, dawar wiċċu lejn it-tfajla meta din tkellmet u ħares lejn l-ikħal ċar tajnejha mpeċ bċin. Lit manqa madwar spallita kienet tarja u rqiqa iżda mdensa bit-trabijiet u x-xogħol jibes. Taħseb li l-affarijiet jinbidlu wara t-tieġ? Staqsija. Bejnietna rrid ngħid. Nistħajjel li jkunu xi ftit differenti qalbi, wieġbet Eliża. Xuftejha kienu rqaq. Iżda bihom spiss biseton u ħaddejn Krzysztof. Il-ġaketta ħadra skura li kienet libsa donna ġibdet l-ilma tax-xita leha u id-drab tqil xien aktar. Ħaddejha kellhom minn lewn it-tuffieħ roża u l-ponta ta' mnieħierha kienet ċatta, kienet bint diplomatiku influenti. Krzysztof ċaqlaq rasu fi qbiel ħosbien, għadu bil-qiegħda fuq tsokk ta' siġra maqluba jiżloq bl-ilma tax-xita. Bisu lil xulxin fil-fond. Krzysztof daħal idu fil-but u ħareġ mazzi tri uffiċjali biex jurihom lil Eliża. Kull ittra kienet monija b'kitba rqiqa u sabiħa, flimkien ma' tpenġijiet ta' bejjem eżotiċi fuq l-istemmi ta' pajjiżi differenti. Fuq kull karta kien hemm isem differenti, ebda wieħed minnhom tiegħu. F'dik tal-Italja kien imniżżel bħala Pietro Skalja. Fil-Belġju Josef Lewin. Il-karti tal-Iżvezja, Russja, Finlandja u Franza komplew ikabru l-misteru madwar iż-żagħżugħ. Donnom mużajk imlewwen ta' ilsna strambi u ismijiet inventati. U meta tkun Krzysztof? Staqsitu Eliża. Meta nkun miegħek? Ta' dwejjaq din li Krzysztof imut meta jitlaq minn dejja? Eliża. Krzysztof tqanqal u mtela kuraġġ. Meta Krzysztof imut, Pietro Skalja jidħol fix-xena u jitniżżel fil-kantini. Josef Lewin jiltaqa' ma' dawk li bil-lejl se jgħinuh jisplodi r-rotot ta' provista. Mbagħad ikun Guy Benoit Laurent li jaħrab ma' li jibda jbexbex, Mikhail Ivanov li jimxi tul it-toroq li waslu ħalken u fl-aħħar imutu kollha. U jien insir student Finlandiż. Hawnhekk. Krzysztof qabad waħda mill-littri b'siġil elaborat, ikħal u abjad. Jew forsi traduttur Svizzeru. Hawnhekk. Ix-xita nieżla nħasset stramba. Donna miġejja mill-ebda direzzjoni partikolari. Għal-Eliża ħabtet donna tambur, jalterna bejn il-mħabba u niket. Meta nkunu ħlista mill-linji ta' provisti kollha, meta dawk il-bawla jkunu maqbuda jew mejtin bil-ġuħ, u mbagħad nista' nkun għal dejjem Krzysztof għalik. Iżda l-ewwel irid neħles din il-biċċa xogħol. Missieri minn għalih li inti diġà mejjed qalbi, u għalhekk se jkolli niżżewweġ lil Sur Lutolowski. Kemm nixtieq li nista' ngħidlu. Nixtieq li nista' ngħid li tnejn li huma. Inwedek Eliża. Mhux sendu mejjed għal tul ta' żmien. Imsikta bid-dieqa, il-koppja tanqet aktar. Hekk kif b'saqajhom laqtu ġebla li taret lil hinn mis-siġar lejn id-dar tal-familja Eliża. Hi ġildet ma' dmuħ u żammitu lura. Filwaqt li Krzysztof ħalla dema waħda iġġelben bil-mod l-isfel ma' ħaddejh. Alla rrida, 3 soldati ħarġu minn wara l-ħajt biswit ix-xabta tad-dar ta' missier Eliża b'xeħta minn aċċuża. Kemm minn baħbuh biex arġaj ġejt żajak, qallu l-ewwel soldat. Idejh fuq l-azzarin kienu muswafa u wiċċu kien mawġ bil-kesħa u l-għadab. It-3 soldati mixxew il qudiem irrabjati, lesti biex jaqbżu fuqu. Aħrab, fessset Eliża lil Krzysztof. Ħidrom kollox, kull ma jistaqsuk, għalilha Krzysztof. Leħnu għoli biżżejjed biex is-soldati jisimgħuh. Eliża użat ġisimha biex tifret lil Krzysztof mis-soldati. Hekk kif hu daru sparixxa bejn is-siġar. Il-ponot ta' subajh żammew tagħha sal-aħħar sakemm kien ġera wisq il-bot minnha u ma setax jilħaqhom aktar. L-ewwel soldat spara tir bejn is-siġar. Il-balla faqqat il-qoxra tas-siġra twila tal-Prinjol u ma laqtet xejn aktar.